Sani l-inċempillek. Għax ma lasx il-kont għataw l-linja. Tejt ix-xirja? Lesta x-xirja tiegħi. Lesta l-għanda ton ta' żejtu qed tieħu troli sħiħ. Għadek ma nafx kif jimbrok. Brok daqshekk. Għax il-mara f'dara kbir fi żmien il-miliet. Immaġina, il-paga ta' Jannar ġa nefqit f'Diċembru. Kont ħanajdlek immorru nieħdu kafe. Jekk ħalas niġi. Ħarbaċ, għax imbagħad tara x'jiġri. Jara, mwet irħas. Onfoq bil-għaqal u waħseb għal-futur. Tajjeb, u dak il-klip fejn mod kif tajt komiku, nistaw u koll nibatu messaġġ għalli dak li jkun f'dawn iż-żminijiet ma jonfoqx iż-żejjed imma jonfoq bil-għaqal. Appuntu dinija il-kampanja illi ġiet imnedija mill-Ministeru tal-Familja u Servizzi Soċjali biex bekk wieħed joqgħod naqriżiet attent ħalli ma jonfoqx iż-żejjed u mbagħad għax-xhur ta' wara ma jispiċċax brok għall-aħħar li ma jkollux anke biex jixtri il-bżonnijiet tal-ħajja. Intant, illum aħna rajna inna għaddejjin bdina il-kampanja, issa numru ta' ġimgħat. Carmen, għal darbohra merħba. Grazzi. Tatkom ħafna idejat anki wkoll għall-ikla tal-miliet allura kemm bdejna bil-nibils, il-xarba għamilna l-ewwel plat. Issa llum imiss il-plat prinċipali. Li hemmhekk ħafna drabi nofqu ħafna flus u ġili konna il-ħela dak l-ammont ta' flus nkunu faqna. Fil-fatt, meta bdejna nippreparaw u nippjanaw l-ikla konna għadna biex ma nagħmlux ħafna ikel fil-bidu dak it-tnaqqir. Mbagħad ikollok is-sopp imbagħad tagħmel l-aġin, imbagħad tipprepara l-laħam. Biex forsi qisna rridu ndaħlu l-aġin fil-ikla. U li jiġrilek dak se jimlik. U se jiġri imbagħad il-platt prinċipali li inti tkun infaqt daqshekk flus għalih għax il-laħmijiet. Jo ħut, jo dundjan, jo forsi fejna fjena serdu, jo kellha xi biċċa laħam, tkun infaqt ħafna flus għaliha. Allura aħna għandna noqogħdu daqsxejn attenti fil-pjan li nkun qed nagħmlu. Maħnis se nikkompromettu fit-tomiet għax it-tomiet xorta waħda se jkunu tajbin, l-inqas fil-porzjonijiet, imma nżommu porzjonijiet moderati. U ma nagħmlux dawk il-platti kbar li trid tkun imburġat bil-patata u bil-laħam. Fuq il-mejda mbagħad min jixtieq iżjed. Ekku, jista' jieħu. Jiena dik nemmen fiha ħafna għaliex m'intix qed timponi fuq dak li jkun illi se tieħu fejna fjena 6 patatiet jew kellha daqshekk karotti u daqshekk kaboċċa. Tieħu kemm tixtieq. Kulħadd jieħu kemm irid. Allura forsi tippreżenta l-laħam fil-platt, imbagħad dak li jkun jieħu il-komplement. Issa, hawn min jagħmel dundjan, hawn min dundjan ma jagħmlux għax jgħidlek huwa kbir ħafna, ikun hemm ħafna ħela vera jekk ma jkunx hemm ħafna nies, u għalhekk ma rridux nippreparaw ħafna ikel qabel għax laqqas trid inti tkun ippreparajtu, imbagħad tispiċċa kull ma tmiss terz minnu u l-komplement se nagħmel bih. Trid iddaħħlu fil-friġġ ċert, u dak illi min tista' tuża fi żmien 24 siegħa mill-friġġ trid tagħmlu hemm ġol friża. Alla trid taħseb inti għal post li se jkollok biex tkun tista' taħżnu. Issa ejja nħarsu lil hinn mill-flok dundjan. X'nistgħu nagħmlu? Daħlet ħafna li nagħmlu sider tad-dundjan li jiena nsib li huwa prattiku ħafna għax ikollok biċċa laħam li hija biċċa laħam sabiħa li jew jagħmililek fix-xibka tal-laħam. Aw min jimlilu tal-laħam. Aw min jippreferi li jkollu is-sider illi jgħid tal-laħam li jiftħu, imbagħad kemm jidilku forsi bi ftit mustarda jagħmlu x'inqa' tursin, naqra bużbiex, x'inqa' perżut tal-koxxa u terġa' tkebbu u issajru inti, issajru ġurnata qabel, ħalli imbagħad tħallih jiksaħ ġol friġġ u li għadha tkun tista' tqattaw slices irqa' u puliti u terġa' ssaħħnu qabel l-ikel meta tiġi biex issaħħnu mbagħad is-slices li jkunu mqattajn. Tagħmlu ġo tray li tkun se sservih, fuq u tagħmel ftit jom il-meraq li jkun ħareġ minnu. Jon kella jekk dak il-meraq tkun għamiltu bħala gravy maqut, bħala sos, allura inti tista' tieħu minnu minn dak il-likwidu. Tagħmel żewġ kuċċarini corn flour, tagħmel żewġ imaref imbit, jon kella xi xeri jew xi ħaġa naqra tajba, itħawat lilu, itqet il-likwidu fuq in-nar biex jiftaħ jali, iżidu mal-corn flour li jkollok u l-imbit u jiġi gravy jisu iktar bħala sos ħanajduk maqut. U tista' tferrex dak fuq u meta tkun se ddaħlu fil-forn ħalli ssaħnu. Għax inti mbagħad tara kif se ssaħnu li rridu nagħmluh b'dan il-mod, b'dan is-sos fuq u għatteh b'karta forn u biċċa foil għal kollox u daħlu tieħ forsi dik il-kwarta 20 minuta. Tallimta minn għandek di illi il-foil kemm jista' jkun ma missux mal-ikel speċjalment meta jkun hemm l-aċtu. Allura trid tagħmel il-karta forn. Għamel karta forn, kull ma tkun biċċa karta taf kulħadd għandu minnha, itpoġġiha
Tmissi mal-ikel. U il-foil jiksilek u tippakja id-dix kollu. U dak id-dix stess li tsaħħan fih, tista' anke tippreżentaħ fuq il-mejda jekk trid, għax jekk ikollok xi dix pereżempju bħal dawn ikunu taċċaqqu fli jidħlu fil-forn. Jew nkella jkollok tal-stainless steel. Dawk jistgħu jidħlu fil-fran u x'sadattant xorta tippreżenta u jkunu sbieħal fuq il-mejda. Mela allura għandna dak is-sider tad-dundjan. Issa jkun hemm min jgħidlek imma kieku kelli dundjan sieħ jew serduq sieħ, kont nagħmel il-mili. Alla li tista' tagħmel inti tista' tipprepara t-taħlita għall-mili. Tagħmilha għaliha, sajjar għaliha. Imbagħad titqattaħħa slices kif fil-fatt għandna hawnhekk fuq din in-naħa. U sservija mal-qatat tas-sider tad-dundjan. Allura jkollok xorta l-mili tiegħek. Xort għandek il-mili, għax forsi inti d-dundjan tajt is-soltu nieħu gost naqta' dak is-slices tal-mili u nservihom mal-laħam li qed nagħmel l-abjat u tal-koxxa. Imma issa f'dan il-każ jekk inti se jkollok is-sider tagħmel dat tip ta' pulpettun, issa dak il-pulpettun tagħmlu. Il-kapuljat tal-għażla tiegħek jista' jkun vitella, tista' tkun majjal u tiġiġ imħaltin flimkien għażlu biċ-ċaqqata tal-majjal, għajtil tal-laħam inneħħilek ix-xaħam, jagħmililek il-kapuljat jew toħodha d-dar u tagħmilha kapuljat inti u tħallathom pereżempju majjal u tiġiġ u sider tat-tiġiġ fl-istess ħin. Magħhom hawnhekk għandna il-ħafur ma' dit-taħlita, il-porridge oats minflok ma' għamilt frak tal-ħobs, għamilt il-ħafur biex taqqad bajda ftit xi aromatiċi għax jagħtu toma tajba u dawk id-daqqiet sofol li jidru ishom karotti, dak fil-fatt huma berquq. Berquq nixef, itqattaw biċ-ċiżar, tħaltu mat-taħlita u niggarantilkom it-toma tajba li jkun hemm. Meta jkollok lilu flimkien ma' ħxex aromatiċi jekk tagħmillu forsi ftit satar jew kellha ftit rosemary wkoll tista' tagħmel il-clean tista' tagħmel ukoll minnha. Ma nagħmlux il-ħafna x'dik għandha t-toma qawwija. Imma tista' tagħmel anke naqra ħaba jew naqra merqtux li jkunu nixfa mħaltin flimkien u taqqad kollox flimkien għandek basla wkoll li tkun sajjar ta' qabel it-tektika fi ftit żejt u ftit ilma u tħallata magħhom u bajda u tagħmel pulpettun twil li l-istess issajru qabel imbagħad dakinhar tal-festa itqattaw. Issa minna wkoll jekk intkom ikolkom it-tfal tista' tagħmel dal-pulpetti żgħar. Tista' tagħmilhom għall-kbar jekk trid minn dik l-istess taħlita. Imma meta jkun hemm forsi tfal li jkunu ta' ċertu età li laħmijiet jilagħbulek daqsxejn biex jikluhom. Imma jekk jaraw xi ħaġa li tkun qiegħda hekk pulpetta, jikluwa, tagħtihom toothpick u jikluwa. Jiġifieri tista' tagħmel minn dawn ukoll mad-dawra tas-sider tad-dundjan u jkollok xi ħaġa wkoll hija differenti, hija mili imma sadattant ippreżentajtha b'mod differenti. Issa nistgħu wkoll jekk irridu jekk ma nista' mmorru għal sider tad-dundjan jew kellha dal-pulpettun, nistgħu anke nażlu koxox tat-tiġiġ illi tneħħilhom l-għadam minnhom. Tal-laħam illum il-ġurnata qed jagħmilhom lok. Naraħ anke stess meta nitolbu jaqbdu kollha m'hemmx problema u tisma' anke min qed jirreklama li jgħidlek il-koxox tat-tiġiġ qed ikunu mingħajr radma. Dak l-għadam sadattant itolbuhom imma tagħlix dak l-għadam tagħmel stokk tajjeb ħafna u tista' żidu anke mal-brodu inkella forsi tagħmel il-gravy għal miegħu. U dawn il-koxox tat-tiġiġ vera titħallija bil-ġilda b'kollox ħalli żżomm l-għamla tagħha x'inkella meta tiġi biex timliha missa żżommlok ikun il-laħam biss. Allura is-sajjara bil-ġilda b'kollox, imbagħad meta tiġi biex itqattaħħa it-tneħħi. Issa il-mili li nagħmlu għaliha dik jien nħobb indaħħal il-faqqih, il-mushrooms. Tagħmel taħlita ta' mushrooms imqattajn irqaq. Basal dan kollox fin-nej, ftit frak tal-ħobs, ftit tursin u ftit stock, laqas għandek għalfejn iżid bajda magħhom. Xorta jaqgħad. Kollox jaqgħad. Il-mushrooms kollox nej, ġifieri għandna l-mushrooms hawnhekk, itqattaħħom bi food processor jew kellha ġo chopper u tħaddem kollox flimkien. Ħafna jiġi fin, għax allura mbagħad l-ilma li joħroġ minnu jgħin biex jaqgħad peress li inti għandek il-ħafur u jkollok anke il-dana u xajdulu bħalissa, anke ftit frak tal-ħobs somor ukoll magħhom u tursin u taqqad kollox u timla t-tiġiġa. Imbagħad meta ssir, issa meta timliha dik imbagħad se tintela naqra mhux ħażin jiġifieri. Se timliha jiġifieri. Indawru wara min-naħa l-oħra, hekk. Ara. U għandek fejn. Għandek fejn hawnhekk ara se tidħol ġo dik il-slot hemm ġew, timla dik il-biċċa, imbagħad hawnhekk itkebbiba ħafna drabi bil-ġilda stess iżżomm, jew kellha tagħmilha toothpick. Issa jekk tkun tik ikbar minn hekk dik se tkun iktar minn porzjon, anke dik kif inhi. Għax għandek il-mili wkoll. Għax imbagħad inti tqattaħħa u hawnhekk ara għandna r-riżultat tagħha meta tkun imqatta, la darba tkun kesħet id-dera tagħha kemm tkun sabiħa. Jiġifieri inti tippreżenta mhux bħala koxxa sħiħa fil-platt, trid tkun imqatta diġà fi slices. Allura minn koxxa waħda kapaċi toħroġ porzjon u nofs.
Imbagħad bħala kontorni se nagħmlu magħhom. Konna ġa tkellimna fil-bidu ta' din is-serje meta kellna il-pastart u il-brokkoli li kienu il-prezz tagħhom kien baxxadnilhom, nisomtuhom, nifriżawhom u dak li nhar filgħodu kemm noħorġuhom. Jiġifieri dik tistgħu tagħmluha, però jekk intkom tridu jkollkom forsi anke xi ħaxix ieħor, pereżempju il-kaboċċi l-ħamra dik il-vjola, dik tagħmel kontorn li hija sabiħ ħafna u tajjeb ukoll apparti mill-valur nutrittiv tagħha għax nafu li l-kulur vjola l-antiossidanti li fih kemm huwa bżonn jużi biex iżommna b'saħħitna u jevita ħafna mart. U dik issir sempliċement għandek basla u tewma li t-sajjarom flimkien f'marfa żejt, ftit bużbiż, il-bużbiż huwa importanti. Għax jgħin anke biex ineħħi dak l-effett fis-sistema diġestiva tal-kaboċċa. Kemm il-darba għadna minn hawnhekk meta inti għandek kaboċċi pastar ta' affarijiet li jkun fihom ħafna fibra, ġili joħolqu ċertu skumdita meta inti tkun wara tkun kilthom. Alla biex tevita il-bużbiż ser jgħin biex ineħħi dik l-iskumdita. La tagħmel kuċċarina bużbiż għandna lokali ta' barra kif trid inti, imbagħad il-kaboċċa mqatta magħha wkoll nagħmlu tuffiħa li tagħmel tuffiħa tqaxxar tuffiħa u tqattaħħa u żżida magħha flimkien ma naqra imbit abjad u ftit piżelli jekk tigossa l-piżelli jekk tħobb ħafna iktar piżelli żid iżjed. Issa jew tagħmel ammonti ugwali daqskemm tagħmel kaboċċa tagħmel piżelli. Jew kellha tagħmel iktar piżelli skont il-gosti tagħkom kif ikunu. Sa dan it-tant il-kaboċċa tista' anke tħallatha bal-kaboċċa bajda. Jekk inti trid kulur naqra inqas qawwi ma tridux vjola daqshekk bħala kontorn, alla tista' tagħmel nofs kaboċċa ħamra u nofs kaboċċa bajda. U b'dak il-mod inti għandek kontorn illi dak jista' jissajjar qabel. Jiġifieri m'hemmx għalfejn jkun l-aħħar minuta meta tkun qed tistenna li se sservi l-ikel, għax dak il-ħin speċjalment jekk ikollok ħafna nies, ikollok ġen ġol kċina ġen fil-kamra tal-ikel, allora jista' jiġi ppreżentat kmieni filgħodu. Jiġi imsark kmieni filgħodu. Tħalleħ fil-borma, imbagħad kemm issaħħnu daqsxejn u l-kulur tiegħu mhux se jinbidel xejn għax proprja se jibda il-kulur sabiħ kif inhu. Imbagħad hawnhekk għandna l-patata, din patata mill-ġdida żgħira li bħalissa tkun inqalat, kemm nalluha ftit, forsi tija dawk it-3-4 minuti tolija mhux li tkun saret, aqsama minn nofs, inqedwa fuq tilar tal-forn, sprejatura ta' żejt, infakruhom dan li dejjem marfa żejt, marfa u seba' maref ilma, ħawduha waħda sew qabel ma tiġi biex tisprejja u sprejja fuq. U tiġi dak il-kulur, ġifieri ma baċċ il-fliexkun ta' żejt u ferrix iż-żejt fuqha. U jekk tridu titfgħu ftit klin waqt li tkun qiegħda ssir jew kellha kif toħroġha mill-forn, lessi ftit klin imqattar u ferxu fuqha ħalli jkollha dik ir-riħa fuq. Il-patata sintendi ġik tagħmilha l-aħħar minuta. Mhux bħal kontorn. Ma toqgħodx issaħħan. Le, għax ma tiġik ġaqsek tajba għala dik tippjana lil-ħin li tispiċċa tkun lesta. Grazzi ħafna Carmen minn llum dorna dawra wkoll mal-platt prinċipali, però tajjeb li ngħidulkom. Il-website fejn tistgħu tfittxu dawn is-slots kollha illi qegħdin nagħmlu ma' Carmen biex bekk jekk intom tliftu xi ħaġa jew inkella tridu taraw xi riċetta milli tkun qaltilna tistgħu titlu fiha. Mela nistgħu naraw fuq il-screen tagħna hija www.financialcapability.gov.mt. Qegħdin tarawha hemmhekk, tidħlu hemmhekk, tibqgħu niżlin l-isfel fejn issibu is-sajt fuq bil-aqal u tikklikja fuqha mbagħad u tkunu tistgħu taraw dawn il-klips illi qegħdin nagħmlu ta' kull ġimgħa ma' Carmen Tedesco. Għana mmorru issa għal waqfa qasira u mbagħad nilqgħu fostna lil Fader René Vella.